Is-7 ta' Ġunju l-jum li fih nfakru t-telfa ta' 4 Maltin li tilfu ħajjithom waqt l-irvelijiet tal-1919 fil-Belt Valletta. It-tlieta fil-għodu ngħatat tislima lil vittmi ta' dan il-jum fiċ-ċemiterju tal-Aġġonorata fejn l-Speaker tal-Kamra ta' Deputati Angelo Farrugia, id-Deputat Speaker David Aġus, kif ukoll il-President tal-Kumitat Festi Nazzjonali u xi qraba tal-vittmi edu kuruni ta' fjuri fuq il-qabar ta' dawn il-Maltin li ċarċru demmhom għal pajjiżna. Għal din iċ-ċerimonja kien hemm preżenti wkoll il-banda tal-Pulizija. Qabel it-tqejjed tal-fjuri nżammet minuta silenzju kif ukoll ingħaġġi talba tunur il-vittmi. Emanuele Attart minn Taslima, Lorenzo Dajer mill-Birgu, Carmelo Abela mill-Belt u Giuseppe Bajjada minn Għawdex. Riżultat ta' dawn l-irvellijiet kienu ndarbu wkoll 50 persuna. L-irvellijiet li seħħew aktar minn 100 sena ilu kienu frott l-iskarsezzi li ġabet magħha l-ewwel gwerra dinjija qalb il-Maltin, l-aksu l-faqar li kien hawn fil-pajjiż. Sentejn wara dawn l-avvenimenti Malta ngħatat kostituzzjoni ġdida li permezz tagħha l-Maltin kisbu l-gvern immexxi minnhom għall-ewwel darba. Aktar tard matul il-jum ukoll saret tqejjid ta' kuruna mill-President ta' Malta, mill-Chairperson tal-Kumitat Festi Nazzjonali u mis-Sindku tal-Belt Valletta fuq il-monument tas-7 Ġunju fil-Belt Valletta.